Il-ġurnali indipendenti tal-ħadd kollha kemm huma naqdu b'vuċi waħda fl-isfond tal-iżvilupp inkwetanti tal-aħħar jiem li bdew bl-arrest ta' Jorgen Fenech u saħansitra żviluppaw sas-sejħa tal-Ministru Chris Cardona fid-depo. Fost dawn Xavier Balzan, direttur maniġerjali ta' Media Today, li fuq il-gazzetta Malta Today jiddikjara li m'hemm l-ebda dubju li hemm bżonn riżenji immedjati. Jisħaq li quddiem provi u konnessjonijiet ċari il-Ministri u funzjonarji tal-Gvern li b'xi mod dirett jew indirett kellhom rabtiet ma' netwerk ta' kumpaniji segreti offshore dawn ma jistgħux jibqgħu iggranfati mal-pożizzjoni tagħhom waqt li jisqu li m'għamlu xejn ħażin. Fl-istess gazzetta l-editorjal miktub minn Matthew Vella jiddikjara ċaru tont li Joseph Muscat ma jistax inaddaf lilu nnifsu mill-impunità li tal-barka tiegħu. L-editur jiddikjara li anke jekk ineħħi lil Konrad Mizzi u Keith Schembri, Muscat ma jistax jagħti impressjoni ta' ndafa la darba tal-barka tiegħu u ma neħħihomx immedjatament fl-2016. Fl-illum l-editur Albert Gauci Cunningham jiftakar f'laqgħa personali li kellu ma' Joseph Muscat qabel laħaq Prim Ministru. Jiddikjara li dakinhar kien jara lil Joseph Muscat bħala l-eroj li sejjaħ l-isna iżda llum jgħid li qed jara madwaru riġment ċensiera ħafna minnhom imħallsa mit-taxxi tagħna li reġgħu qed jinċensaw. Waqt li jsaqsi kif wieħed jista' jispjega li Muscat żammijaw lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri, Gauci Cunningham jgħid li se jżomm mal-premessa li Muscat huwa il fuq mill-ftuħ tal-kumpaniji fil-Panama u minn kull intenzjoni korrotta. Isemmi diversi każi u jistaqsi kif Muscat żammijaw lil Keith Schembri u ġġustifikah anke meta waqqa l-libell li fetaħ huwa stess qed jiġġustifika l-oxxenità ta' Vitis Global Healthcare u li baqa' ċas quddiem rivelazzjonijiet ta' flus kbar deħlin għand 17 Black biex jitqassmu lill-kumpaniji ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Min-naħa ta' The Malta Independent l-editorjali wassal messaġġ ċar biex il-Prim Ministru Joseph Muscat isolvi din is-sitwazzjoni u jsolviha immedjatament għax dan kollu qed jagħmel ħsara kbira lil pajjiż. L-editorjali fakkar kif minkejja l-wiegħda tal-Prim Ministru li jagħmel dak kollu li jista' biex isolvi dan il-każ kellha tkun il-Kamra tal-Aħbarijiet tar-Reuters li tiżvela min huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black.